Il-membru parlamentari Ewropew Peter Aġus ġie maħtur bħala r-repertwar tal-Partit Popolari Ewropew f'żewġ kumitati, dak tal-petizzjonijiet u tas-saħħa pubblika. B'din il-ħatra Peter Aġus ingħata r-rwol ewlieni fil-formulazzjoni tar-riżoluzzjoni li għandha ittejjeb id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità madwar l-Unjoni Ewropea. Bħala parti minn dan l-irwol Aġus ressa 14 il-emenda li indirizzaw diversi oqsma kruċjali bħax-xogħol, l-edukazzjoni inklusiva, il-partiċipazzjoni fil-ħajja politika u soċjali u sapport lil dawk li joffru kura informali. Huwa saħaq fuq il-bżonn li t-teknoloġija moderna bħal-intelligenza artifiċjali u s-sistemi tal-rikoxximent tal-leħen tkun parti integrata mill-policies Ewropej dwar id-disabilità. Peter Aġus qed jimbotta għal aktar rappreżentanza u inklużjoni f'kull livell tal-ħajja pubblika, filwaqt li qed iħeġġeġ lill-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri biex jimplementaw miżuri konkreti li jsaħħu l-ugwaljanza u d-dinjità għal kulħadd.